Angelito Sciberras li aktar minn 30 sena jimmilita fil-Partit Nazzjonalista huwa persuna oħra li qatta l-karti mal-Partit mmexxi minn Bernard Grech. Sciberras kien parti mill-uffiċċju elettorali tal-Partit Nazzjonalista, l-ELCOM. Saħansitra kien direttur ta' dan l-uffiċċju tant importanti għall-Partit Nazzjonalista u kien figura li kont taraħ f'kull appuntament elettorali li kellu l-Partit. Fuq il-profil tiegħu fuq Facebook Angelito Sciberras wara diżappunt kbir u qal li kellu bżonn biss ftit ġimgħat biex jifhem li aktar minn 30 sena ta' servizz jistgħu ma jkunux apprezzati u jiġu mormija. Tiġux tħabtu l-bieb. Saħaq Sciberras li nisbħalu f'fosthom oħrajn tal-fazzjoni Adrian Delia qed iħossuhom mhux iżjed parti mill-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt kienu bosta li kkummentawlu li jifhmuh u saħansitra Delia hu Adrian Delia kitiblu kif ħeles miż-żibel. Għal dan il-kumment kien hemm appoġġja lil Delia u lil Angelito Sciberras fil-waqt li oħrajn tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil li issa qed jiġbdu l-ispak ta' Bernard Grech infexxew jattakkaw lil Sciberras u lil Delia b'kummenti indirizzati lejn Delia fejn waħda qaltlu li jmissu jistħi jitkellem hekk. Iżda Delia kien pront weġiba li qed jirreferi għal dawk li ħadfu lill-Partit Nazzjonalista u saħansitra anki fuq il-profil tiegħu fuq Facebook wara solidarjetà ma' Sciberras u qal li dawk li ħadfu l-Partit huma bla skrupli u bla prinċipji filwaqt li jakkużhom li jużaw lin-nies. Ħaddieħor lil Delia qallu join the club, ħabib. Ma li laħaq Bernard Grech bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. F'Ottubru li għadda kienu bosta li rriżenjaw mill-Partit Nazzjonalista u l-Partit saħansitra tilef siġġijiet f'kunsilli fejn kunsillira li kienu mal-Partit Nazzjonalista irreżenjaw jew ridu jkunu indipendenti. Fost dawn kien hemm Delia li għażel li ma jibqax kunsillier nazzjonalista fuq il-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar.